Inħeġġeġ lil daw kollha li rċevew filmati li jmorru kontra l-privatezza u li jiksru l-intimità tal-persuna sabiex jikkanċellawhom immedjatament u jieqfu ixerduhom. Sostna dan id-dekan tal-Fakultà Tisħiħ tas-Soċjetà fih dan l-Università ta' Malta, Andrew Azzopardi, fejn insista li fl-aħħar snin id-data diġitali saret parti essenzjali f'ħajjitna u tal-informazzjoni tista' tkun faċilment aċċessibbli u mxerda ma' persuni oħra minn numri tal-karta tal-identità sa' filmati intimi. Għaldaqstant, huwa saħaq li r-rispett tal-privatezza ta' dak li jkun hija imperattiva sabiex il-persuni jkunu jistgħu jgħixu l-ħajja kuntenti f'soċjetà illi tilqaħħom mingħajr ma jiġu stigmatizzati jew redikolati b'informazzjoni personali tagħhom imxerda mingħajr kunsens. Il-professura Azzopardi sostna illi l-ebda azzjoni magħmula b'mod intimu ma jixraqilha l-istmerrija ta' pajjiż ħieħ, bl-aħħar każ kun dak relatat ma' filmati ta' tfajla imxerda f'qasir żmien għand diversi persuni. Azzopardi appella l-investigaturi sabiex bil-ħila u r-riżorsi kollha iresqu l-qorti lil dawk il-persuni involuti fit-tqassim ta' dan il-materjal. Huwa saħaq illi id-dinjità tal-persuni trid tibqa' fiċ-ċentru tas-soċjetà tagħna u insista li jekk kif ninsabu vera diġitali ġdida, hekk ukoll il-poplu għandu jiġi edukat sabiex nirrispettaw u nissalvagwardaw lil xulxin.